aħnata happy parenting Malta for happy our children ninsabu fiċ-ċentru parrokjali ta' Għattart fejn niltaqgħu kull nhar taħat ma' vittmi ta' parental alienation imma propju ninsabu fir-rabajun ta' kampanja. Ir-rabajun ta' kampanja minn 17 fejn hemm ukoll 17 istrateġija il-sintomu li parental alienation tista' tkun preżenti. Jgħidilna aktar dwar ir-raba' strateġija inti Kawki. Iva, grazzi Mary. Ir-raba' strateġija li għandna tal-Perim Bika, kif ukoll oħrajn esperti oħrajn ta' parental alienation, hija meta ma nsemmux dak il-ġenitu jew dik il-persuna partikolari li jista' jkun imanna wkoll nagħmiet li ma nsemmuhiex ma' tfal. Biex il-għan li nħassru naqtaw dak il-persuna mill-imħabba u mill-qalb u mill-memorja ta' dak it-tfal. Jiġifieri jekk jiena ngħid qed niddiskutu xi ħaġa partikolari fuq il-familja u l-mama tat-tfal jew il-papa tat-tfal jew persuna oħra ma nsemmuhiex, ma tiżistix. Jekk isemmuha nwaffquha milli jsemmuha. Nitolbu għal kulħadd imma ma nitolbux għal dik il-persuna. U din hija strateġija oħra kif jiena nħassar il-memorja minn dak il-ġenitu jew ieħor jew persuna oħra li kellhom ma' dawk it-tfal. Ġifieri importanti li nagħmlu dan l-għarfien u l-edukazzjoni fuq dan is-suġġett u abbuż fuq it-tfal li ma kien hemmx ġustifikazzjoni għalfejn dan ma tgħidx kien persuna li huwa jew hija abbużiva. Għax irrid ikellem il-provi ta' dan, u sfortunatament mhux qed jiġri hekk. Qed nagħmlu ħsara kbira fuq it-tfal u għalhekk importanti li nifqu nindunaw li qed nagħmlu din il-ħsara fuq it-tfal. Grazzi. Bħalma qedtilkom hawnhekk kull nhar taħat niltaqgħu mal-vittmi manka nkun fil-preżenza ta' avukati u anka nies mill-ħarsin soċjali, ġifieri mhux support group biss fis-sens li wieħed joqgħod jitkellem imma tkun diskussjoni diretta u gwidata mill-professjonisti. U proprju llum biex ngħidilna aktar dwar l-NGO tagħna għandna s-Segretarju Ġenerali tal-NGO tagħna, il-Professur Ivan Samur jokol deputat dekan fil-Fakultà tal-Liġi fl-Università ta' Malta. Professur Samur. Nevi, grazzak Mary. Xtaqt inkompli primarjament fuq it-tema tal-raba tal-raba kwistjoni u tal-parenting alienation. Ġifieri kien il-professur Mbeke kien għasabet 17 strateġija, ġifieri 17 il-affarijiet ħajtek differenti li waslu għal-parenting alienation u entni għadu kif semma xiġri meta ġenitur jaqta ma jsemmix inessi it-tfal minn mal-ġenitur li huwa. Però għalhekk nieħu dan is-sfond li għalkemm ħafna drabi ikun il-ġenitur li jnessi it-tfal minn mal-ġenitur li huwa, normalment il-ġenitur ma jkunx moħħu. U sfortunatament f'ħafna każijiet pratiċi insibu li dan ġenitur ikun assistit mod speċjali minn orkestra sħiħa tal-istituzzjonijiet tal-Istat. Per eżempju, il-qorti tal-familja. Mhuwiex aċċettabbli li ġenitu, sakemm għandhom xi raġuni grafissima, li ġenitu jkollhom ftit aċċess biss mat-tfal tiegħu. Meta persuna ma jkollhomx aċċess magħha bott mill-qalb. Bott mill-qalb. U hekk jiġri, jiġri jekk ġenitu ma jkollx kuntatt regolari mat-tfal, ovvjament dan il-fenomenu ta' parental alienation fejn il-ġenitur jista' jmesser it-tfal għajkompli żdied. Mela importanti li jkun hemm aċċess diċenti, aċċess diċenti mhuwiex aċċess ta' ħsuzzijiet. L-aċċess se jkun regolari skont iċ-ċirkustanzi tal-familja partikolari. U mbagħad it-tieni punt, wara tal-familja normalment ma tkunx waħedha, ma tkun assistita minn diversi organi waħda l-istat, li kulħadd ikompli jaffreġ u jaċċer biex jaqta it-tfal minn l-ġenitur l-ora. U forsi dawn għandna nistgħu nispiċċaqat, nistgħu nsibu xi psikologi li jaħsbu li jifmu ma tantu bil jifmu xejn. Nistgħu nsemmu l-pulizija li xi kultant mingħajr forsi anke mingħajr intenzjoni, imma għax jaħsbu li kull każ huwa l-istess u jew għax dejjem isir hekk jaqbdu jħuġġu għal sezzjoni li jtelfu l-aċċess ta' wlied, li
Issa nsemmu l-avukat tat-tfal li moħħom biex jisimgħu it-tfal u għatajt moħħom it-tfal, mekk it-tfal qed għandhom il-proċess fejn qed jitnessaw minn mal ġenituri, x'aħt se ma jisma' l-avukat tat-tfal. Mhux lit-tfal ma jiġi magħhom iktar minn ġenitur ieħor. Allura l-avukat tat-tfal wieħed jagħmel disservice jekk jisma' u jirrepeti dak li t-tfal. Jekk l-avukati mhumiex imħaġa fil-psikoloġija, importanti li min ikun qed jiddefess f'każ bħal dan, saw ikun avukat, saw ikun psikologu, ikollu taħlu s-sura ta' nies fuq il-kunċett ta' intimidation u dak li jisma' jew jara mhux neċessarjament għandu jsir hekk għax għandu jkun issir mod iktar analiżi dettaljata dwar xinu l-iktar interess tat-tfal vera u mhux dak li jidher fil-wiċċ. Happy Birthday Malta for Happy Birthday Children għaddejja b'żewġ kampanji. Kampanja waħda li għandha kif semmet Mary li noffru support u għajna sosten għal min ikollu problema u t-tieni kampanja hija appell l-awtoritajiet politiċi biex iqumu mill-laqna li din fiha u jieħdu passi għal dak li biex jasab affarijiet il-mliċi. Aħna naħdmu maż-żewġ naħat sal-politika, ġifieri il-ħarsin soċjali li m'għandux limitazzjoni politika. Għalhekk nagħmel appell aktar politiċi biex jersu quddiem u niddiskutu magħhom dak li qegħdin nosservaw aħna ta' kull nhar ta' ħadd u ta' kuljum mal-vittmi li kollna preżenti hawnhekk. Nixtieq nirringrazzja l-volontiera li għandna hawnhekk, għandna il-Dorin, il-Mojra u l-Pierre, u nagħmlu appell għal aktar volontiera kemm professjonisti u anke mhumiex professjonisti għaliex għandna ħafna servizzi li qegħdin noffru għandna bżonn ħafna għajnuna. U inti li qed tisma' jekk għandek bżonn għajnuna. Jew tixtieq ta' toffri l-għajnuna tista' ċempilna fuq 7760330 7760330.